Fil-ġurnata li timmarka l-100 mindu Robert Abela ħal-ġurament bħala l-Prim Ministru, tkellem fil-Parlament u qal li s-seduta tal-erba' hija prova ta' kif l-1000 proposta imwiegħda se jinbidlu f'1000 kisba. Dejjem enfasizzajt li fejn nistgħu għandna nagħtu priorità akbar lill-ħtiġijiet illi għandu l-poplu tagħna illum u nagħtu importanza ikbar lil dawn il-prijoritajiet ġodda li jirriflettu prioritajiet li jirriflettu ix-xewqat u saħansitra il-ħtiġijiet tal-poplu tagħna tal-lum. Anzi, aktar minn hekk prioritajiet li jridu jieħdu ħsieb mhux biss il-poplu tagħna tal-lum imma wkoll il-ġenerazzjonijiet tal-futur. Dejjem nisħaq ukoll li m'għandniex nibżgħu naġixxu. M'għandniex noqogħdu lura milli insibu soluzzjonijiet ġodda. Għalhekk lill-poplu tagħna il-fiduċja tiegħu b'mod b'daqstant b'saħħtu. Fid-diskors tiegħu fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Prim Ministru tkellem dwar kif il-ħidma ssuktat f'mument meta ħirġin minn pandemija u f'isfond ta' gwerra ftit il-bot minnha. U tkellem fit-tul dwar il-ftehimiet li l-Gvern Malti kellu mal-Smart City u mal-American University of Malta li jeħtieġu jiġu riveduti biex il-proġetti rispettivi jikbru u jkunu suċċess. Dr. Abela qal li l-Gvern wasal biex jieħu lura l-art taż-żonqor. L-EUM se ċedi favur il-Gvern ta' Malta u allura favur il-poplu tagħna mal-41,000 metru kwadru ta' art ġewwa ż-żonqor. Se ċedi wkoll ftit anqas minn 5,000 metru kwadru ġewwa Bormla dik l-art li għadni kif tkellim dwarha. Issa u minflok l-EUM se jkollha kważi 32,000 metru kwadru ta' proprjetà ġewwa ta' art ġewwa Smart City li nofsa se tkun spazju miftuħ u ma' 30% ta' dik il-proprjetà allura se tkun saħansitra aċċessibbli għall pubbliku. Il-Prim Ministru kien ċar bil-ftehim li tressaq fil-Parlament l-erba' il-pajjiż u l-Gvern ma telfu xejn milli għandhom illum. Mhux se nagħmel bħal kollegi sur President naqaf l-isbar ripetut li qed jagħmlu l-kollegi ta' faċċata u ngħid li ġala darba il-proġett ta' Smart City kienu tant jiftaħru bih Austin Gatt u Claudio Grech. Allura għalija jista' jfalli dan il-proġett jew naħdem biex narah ifalli, ma nemminx fek. Minflok ngħid, għandna dan iċ-ċans din l-opportunità tad-deheb biex dan il-proġett nagħmluh jaħdem aħjar. U hekk se nagħmlu. Għax jekk jiġri hekk ejja nifhmu ħaġa waħda f'tal-pajjiż li jekk proġett jirnexxi bdieħ minn bdieħ gvern, min se jkun il-benefiċjarju tiegħu? Il-poplu Malti u Awċi. Il-Prim Ministru sema l-prinċipju ta' trasparenza u tkellem dwar 3 aspetti importanti li fuqhom ġie bbażat il-vot tal-Gvern favur ir-riżoluzzjonijiet imresqa. Ħanibda bl-ewwel aspett dak ambjentali. Qegħdin nassiguraw li għexieren ta' eluf ta' metri kwadri ta' art jibqgħu fl-istat naturali tagħhom. Jiġifieri jibqgħu ODZ. Se ninvestu wkoll fi spazju miftuħ ġdid fil-Kottoniera bħala parti mill-weda li għamilna ta' aktar spazji miftuħa ta' aktar pulmuni ħodor fil-qalba tal-irħula u tal-ibliet tagħna. It-tieni prinċipju, it-tkattir tal-impjiegi. Anzi, nippreferi nuża il-kelma karriri. Se naraw illi nibqgħu nafsu u nimbuttaw il-qudiem biex noħolqu ambjent li jkun conducive kemm jista' jkun għal ħolqien ta' aktar impjiegi ta' kwalità, ta' aktar karriri ta' kwalità. It-tielet prinċipju, jew tielet element, in-nofsinhar ta' pajjiżna. Qed nibqgħu nuru li rridu illi ż-żerriegħa li nżered fl-aħħar snin sabiex investiment f'din iż-żona irendi u kif ukoll iħalli l-frott, aħna dik iż-żerriegħa nindukrawha u aktar minn hekk nintervjenu sabiex insaħħuha. Dr. Abela sostna l-impenn tiegħu tal-Gvern li jmexxi li dak imwiet jitwettaq. Dan għaliex il-Gvern irid jibqa' joħloq l-impjiegi, iwettaq ir-riformi soċjali u jimbarka fuq aktar proġetti ambjentali. We are definitely open for business. U għalhekk Sur President anke fl-uffiċċju tiegħi nibqa' nilqa' persuni li ġejjin minn madwar id-dinja.